L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qiegħed ibassar temp pjuttost imħallat għal jiem tal-miliet. Fi stqarrjant qal li għal dawk li jippjanaw li jqattaw lejliet il-miliet barra, it-temp mistenni jkun perfett filgħodu iżda jinbidel tard matul il-jum. Fil-fatt nhar l-Erbgħa, it-temp mistenni jkun il-biċċa kbira xemx b'temperatura li tmiss 18 grad Celsius. Aktar tard matul il-ġimgħa, it-temp mistenni jsir iżjed imsaħħa bil-possibilità li l-lejl il-miliet bejn l-Erbgħa u l-Ħamis iġib miegħu ħalbit tax-xita li jistgħu jkunu birrat u anke bis-silġ. Matul il-lejl, it-temperatura mistennija tinżel għal 12 grad Celsius. Il-Ħamis jew il-miliet mistenni jisbaħ b'temp pjuttost imsaħħab li jista' jġib miegħu iżjed ħalbit iżolat tax-xita. L-ogħla temperatura mistennija titla' sa 18 grad Celsius. Dan ifisser li l-miliet ta' din is-sena mistenni jkun 5 gradi Celsius aktar sħun mill-miliet tas-sena li għaddiet. Fil-għaxija t-temperatura mistennija tinżel għal 12 grad Celsius. Fl-aħħar 10 snin, l-aktar miliet sħun kien dak tal-2022, temperatura ta' kważi 21 grad Celsius, fil-waqt li l-aktar wieħed kiesaħ kien dak tal-2023, meta it-temperatura ta' matul il-jum kienet dik ta' 13.6 gradi Celsius. Għal dawk li l-għada tal-miliet mhux se jkunu xogħol u qed jippjanaw li jqattaw il-ġurnata tal-istrina barra, it-temp mistenni jkun favurihom. L-Uffiċċju Meteoroloġiku qiegħed ibassar temp pjuttost imsaħħab, temperatura ta' 19 grad Celsius u li tinżel sa 13 grad Celsius fil-għaxija. Ir-riħ isfel mistenni jikkaratterizza wkoll il-jiem tal-miliet. Milejliet il-miliet ir-riħ mistenni jkun moderat għal ftit qawwi, forza 4-5 u jvarja bejn il-beach u nofsinhar il-beach. Ir-riħ mistenni jitqawwa l-aktar nhar il-ġimgħa fil-għaxija hekk kif imiss forza 5 għal 6.